Welkom programm ieħor mis-sensiela Globalist u llum reġgħna magħna lil-Dr. Frank Portelli. Nilqgħuk magħna, Frank. Thank you. Miżel milkom. X'taħseb bħalissa fuq is-sitwazzjoni tqila li għandna fil-pajjiż għax qed nara li ħafna nies għandhom tuħ ta' qalb, biża', konfużjoni, ma jafux x'inhu jiġri. Forsi x'messaġġ tistgħaddilhom f'dawn il-ħinijiet, dawn iż-żminijiet? Ovvjament hawn biża', imma biża' mhux Malta biss. Biża' l-Italja, biża' Spanja, biża' l-Ingilterra, kullum kien hawn biża'. U tajjeb li jkun hawn biża'. Għaliex in-nies meta ma jkunux qed jibżgħu. Marru pereżempju rajthom jilagħbu l-futbol għajntu fiha fir-ramla. Nies jinżlu hemmhekk. Kien hemm isu mass meeting. Dakka kien San Giuseppe. Il-bieraħ mort biex nittawwal u ħadt ritratt baħ. Ma kien hemm ħadd baħ. Mela l-biża' qiegħda taħdem. U tajjeb li n-nies imbeżaw mhux inwerruhom, imbeżawhom li hemm periklu u li aħna nista' nkunu parti mis-soluzzjoni. Mela jien jekk ma mmurx nieħu kafè, jekk ma mmurx intaqa' man-nies u noqgħod il-bot minnek kif qed nagħmlu bħalissa. Mela jien ma nistax nagħtik mart u inti ma tistax tagħtini mart. Tiftakar li l-virus irid jgħix ġo ċellola tal-bniedem jew ta' xi annimal, etc. Mela jekk ma jsibx fejn jgħix, ma jistax jibqa' jgħix. Jekk jaqaf l-art jew qiegħed fuq id-desk jew qiegħed x'imkien u ma jiġi ħadd jiġbru bidejh jew whatever. Allura jaqaf hemmhekk. Allura tajjeb jidher sejna bħallum ikun għadu nofs ir-riżultat għax isiru 4 settijiet ta' testijiet. U llum sissa jgħid tajjeb. Mela aħna 4 timi u konna 17. U mbagħad ħarġejna konna 17. U mbagħad inżilna 3, u mbagħad inżilna 19, ħarġejna tlajna, imma ma biżniex b'mod eżaġerat. U llum jidher li ħarġejna nżilna minn 19, ħarġejna nżilna. Jiġifieri mhux l-importanti li mhux qed jispara. Li jkollna l-infections bil-fors, għax dan huwa virus. Xi ftit se jaħrablek. Imma l-importanti li ma jelibniex, mhux kaxkarna, għax l-ar ħaġa li jista' jiġrilna bħalma ġara l-Italja. L-Italja kaxkarhom. U dik qed teffettwa lin-nies. In-nies qed jaraw it-television Taljan, ir-Rai pereżempju. U tara bil-lejl jiġu l-armi u ħadu 600 debut. U skur li tibża. Daw qed jgħidu issa ħanitilfu 2 ġenerazzjonijiet. Iskur li tibża. U aħna l-unika arma bħalissa ħajkonna vaccine. Imma bħalissa l-unika arma li għandna hija dik li jgħidu la social distance. Illi mhux passoltu immorru nieħdu kafè flimkien, immorru nieħdu pizza flimkien. No. Jekk jista' jkun toħroġ mid-dar. Bil-fors li toħroġ tixtri, tmur tixtri u tiġi lura. Ma toqgħodx iddur fis-supermarket, ikollok lista żgħira, 4 items. 1, 2, 3, 4 irid ħalib, irid ġbejniet, irid hekk. Tixtri dawk li taqgħod barra. U tgħidux għalikom, ilbsu maskra, ilbsu ngwanti. U toqgħodux tbabsu l-affarijiet, kien sa tieħu krim, ħalib, xi ħaġa. Aqbad wieħed u tfgħu fil-basket. Mhux toqgħod tara li ma wieħed sa tieħu x'data għandu. Aqbad l-ewwel wieħed li tara. Biex inqas ma jkun hemm abuse, iktar ħaġa. Hello. Frank, kemm waħdek naqra hemm għax semmejt is-social distancing u xtaqt naqbad li naqra fuqha. Il-gvern l-awtoritajiet tas-saħħa, anzi, meta titkellem Charmaine Gauci, il-Superintendent tas-saħħa. Sewwa tenfatizza ħafna fuq is-social distancing. Però in-nies tgħidulhom li trid, però mbagħad jagħmlu li jridu huma. Kif qed naraw hawn ħafna, mhux qed ngħidlek Maltin issa, hawn ħafna barranin. Qed narawhom fuq ir-ritratti fuq is-social media, sewwa il-belt, buġibba, taslima, għaw conglomeration ta' gruppi, kollha flimkien, imma jiena ma jistax nifhem ħaġa. Jekk inti trid veru social distancing, għalfejn il-gvern ma jaqbadx u jagħmel lockdown mill-ewwel. Qed iħalli lin-nies fuq il-buses, fuq il-bus stops, l-uffiċini, imorru ġo post fejn jixtru. Allora
kif ħammek ħaterdika il-problema meta inti għandek xorta nies qed jintaqgħu fi gruppi. U daw in-nies issa jew b'injoranza jew bir-responsabilità qed ixerduha. Ara, ħanajdlek għandek raġun Fludi, nibda minn hemm, għandek raġun. Issa, daw in-nies li qed tgħid inti jiena rajthom bajnija, rajthom buġibba, il-qawra, etc. Bir-rispett kollu ħadd ma ieħor ieħor tqogħdux tgħidu li xenophobic. Kollha kienu barranin. Jiena ma rajtx Maltin. Kollha kienu barranin. Sorry. Il-kulur tagħhom, il-lingwa tagħhom, u jiena ma jinteressanix x'kienu. Imma ovvjament ma jifhmux aħna x'qed nippruvaw nagħmlu. Alright, il-lingwa tagħna ma jifhmuhiex kemm tikkomunika magħhom, dawn ma jifhmux x'inhi social distancing u mhumiex imdorrin fiha social distancing bħalma konniex aħna. Jiġifieri da hemm bżonn li jkun hemm pulizija u jgħidulhom ma tistgħux toqgħodu 20, ma tistgħux toqgħodu 15. Il-Ġermanja issa ħarġu regola 2 biss tista' tkunu jekk jiena tal-familja tista' tkunu 4 jew 5 għax dik il-familja tiegħek. Mela jiena nista' noħroġ mal-familja tiegħi biex immur il-wherever. Imma jekk sa nintaqa' miegħek biss, ma jistax konna ieħor għalfejdi biex ma nxerdux il-mart. I'm sorry, daw in-nies barranin, mhux ta' skola, ma jifhmux, mhux qed jisimgħu il-Charmaine żgur mhux qed jisimgħu il-professura Charmaine Gawċi żgur. M'għandhom l-ebda interess u ma jifhmux. Daw qegħdin hawn jiena tisma' ngħidlek Somali, qed insemmiha kif qaluha. Somali, m'għandux job, mar Brussels u ġab il-marda Malta. U issa rridu neħdu ħsiebu għax ġab il-marda. Mela barrani, m'għandux job. Laqas mill-Ewropa, Somali, m'għandux job. Kellu flus biex imur Brussels, ġabar il-marda u ġabha Malta. Ma tagħmilx sens. Issa ma jistax jagħmilha għax l-ajruplani waqfu. Ma kien importanti u di li qed tgħid inti l-ewwel nett kien importanti li aħna waqfu l-ajruplani u l-vapuri eċetera. Għalfejn? Għax 80% mill-mart tagħna tal-coronavirus, il-COVID, ġifieri, il-marda hija COVID, il-virus huwa corona, SARS corona. 80% mill-mart tagħna ġie minn barra importajnieh. Eżatt. All right, importajnieh. Ġifieri barranin iġbuna u bad kien hemm Maltin issa ma Maltin. Imma jekk nikkontrollaw, mela ġak kontrollajna li ma nimportawx iktar. U issa qed tgħid inti li tagħmel lockdown. Aħna qegħdin kważi lockdown. Jien naħseb lockdown se jiġi. Kullum kien qed jagħmlu lockdown, kullum kien. Anke New Zealand, kullum kien qed jagħmlu lockdown. U importanti, jiena li kienarija il-buses jifqu. Għaliex? Mela kellek inti barrani. Kellu l-marda u dam 5 tiem isuq il-bus. Eżatt. 5 tiem isuq il-bus. Il-buses hemm post magħluq, mhux billi fettu twieqi, mhux biżejjed. Issa ma stax toqgħod bil-wieqa fihom, jiġifieri m'hemmx għalfejn iżomm l-istrem. Għax hekk tagħmel l-istrem. Frank, skużani x'interrompejtek. Xorta m'hemmx distanza biżejjed fuq il-buses biex il-virus ma jittieħedx. Naqbel. U għandek oħra, jekk inti twaqqaf il-buses, allura tnaqqas l-attività li n-nies joħorġu. Għax jekk jiena m'għandix bus u m'għandix karozza, mela ma nistax immur il-belt, mela ma noħroġx bid-dar ngħid mela jkolli noqgħod hawnhekk. Jiġifieri di li kullum kien, di ġrat. 100 sena ilu fil-1918 kien hawn l-Spanish flu. Dak iż-żmien it-tabib prinċipali tal-gvern li kien inċarġ ta' kien Attilio Kritin. L-ewwel ħaġa li jagħmel, waqqaf it-trams, dak iż-żmien ma kienux basis trams. L-ewwel beda billi kien jiddisinfetta t-trams, aħna ma issa bdejna niddisinfettaw, din ħaġa oħra. Mhux qed niddisinfettaw biżejjed. Jekk tara inti x'għamlu ċ-Ċajna, it-toroq kollha kienu qed jiddisinfettaw. Toħroġ minn bini u tarhom qed għaliex. Għaliex dan il-virus persistenti jibqa' jgħix, anke fit-tarmak sabu li jgħix. Allura jekk inti ġejt minn barra, ħalli żarbun wara l-antiporta, fl-antiporta, wara l-bib ta' barra. Biex inti ma xerridix ġewwa. Jiġifieri dawn huma affarijiet żgħar li aħna nistgħu nagħmlu. Frank, informazzjoni veru tajba u nirringrazzjak tal-informazzjoni tajba li qed tgħaddi. Ħa ngħidlek din. Il-gvern
il-fines li beta jagħti l-ewwel kienet minn għalija 1,000 jew 3,000. L-ewwel bdiet 1,000, ma tagħmilha 3,000. Sewwa, u mbagħad tellaħħa 3,000, issa tellaħħa 10,000 minn għalija, le? Ma nafx eżatt. Minix bes ibni neħilha, però ħanajdu. Le, ħalli għalfejn insemmija. Għax qisna qegħdin nippruvaw nikkapitalizzaw minn fuq dal-virus. Flok qed nagħmlu lockdown għal ġimagħtej, ngħidu ħanagħmlu ġimagħtej. 3 ġimgħat ħadd ma joħroġ mid-dar. Tkun lockdown militari. Ħadd ma joħroġ mid-dar. L-fajn qiegħda. Nikkontenuh. Inti qed tipprova tikkapitalizza minn fuq xi ħadd li ħajoħroġlok minn kwarantina, sewwa dak allira qed tipprova mela taqla l-flus minn fuq il-virus. Flok qed tipprova tara il-lockdown, tagħmel lockdown biex tara biex tikkontjen il-virus. Din ma nistax tifhimha jien. All right, ħanajdlek. Biex tiftehmu, il-fine hija għal min qiegħed kwarantina. Mela jiena ġejt in contact ma' xi ħadd pereżempju, u allura jridu inti toqgħod kwarantina d-dar. U jiena ma ngħid il-ħadd u niskarta. Kien hemm wieħed Franċiż, imma l-barranin jagħmlu aktar minn dawn l-iżbalji. 5 darbiet qabduh, xi tfisser da? Jekk kien kwarantina voldirin jista' jkun għandi l-virus u m'għandix sintomi u nista' nxerdu. Jekk kien aħriġt barra u mort il-ħanut u xtrajtek u għamiltek u missejta u missejtem, anke jekk ħadd il-petrol jiena, missejt il-handle, ħallejtu għalik tiġi int warajja u teħdu int. Jiġifieri da 5 darbiet, issa l-flus. Il-flus importanti. Frank, da ħallasom il-flus gur. Jekk ma jkollux flus. Imma anke jekk ħallasom, id-damage li jagħmel jekk ikun hemm anzjan, ħadejja tajtilu jiena. Mela jiena se nħallat l-1,000 € jew 3,000 € mal-ħajja ta' anzjan. Sewwa, issa. Ġifieri dika naqbel miegħek. Hemm affarijiet li jiena rid nibqa' nisostni fuqhom. Din li inti tissepara li żgħar it-tfal speċjalment mill-anzjani. L-anzjani huma l-iktar vulnerabbli, mhux għax iż-żgħar mhumiex, issa ngħidilkom. L-anzjani l-iktar vulnerabbli u t-tfal iż-żgħar huma l-iktar b'saħħithom. Ikollhom il-virus fuqhom. Huma ma jħossu xejn forsi ftit griżmi u ma jgħidulek. Laqas jgħidu forsi qed jissofja ftit. Però jgħaddilek il-marda, u jekk jgħaddiha lill-anzjan, anzjani ta' ċertu età jekk ikollu kondizzjoni oħra, jaf imut, mhux biss jimrat, jaf imut. Jiġifieri it-tfal irridu nseparawhom mill-anzjani. Jiena ma qbilx magħha li kien hemm dar tal-anzjani illi daħlu lockdown lin-nurses u l-care workers u daw ħadu tfal magħhom fid-dar tal-anzjani. Bir-rispett kollu, da ġen kienet fuq programm tat-television biex jgħidulna x'għamlu. Dak huwa ġen. Jiena naħseb illi id-djar tal-anqaw xi 40 dar tal-anzjana Malta. Tinsewx li aħna għandna 150,000 nies li huma anzjani. Għandna 40 dar. Fi Spanja daħallhom dal-virus, il-coronavirus. U mietu f'ġurnata 190. 190 xjuħ. Mhux qed ngħidha biex inbeża. Alla ħares titlinna f'dar tal-anzjani. Għax teqret 20% minnhom, 30% minnhom, ma nafux kemm eżatt. Dawna jkunu fraġili. Jekk tibuttom jaqgħu, jekk jaqgħu jiksru sihom. Mhux bħali u bħalek forsi jekk nagħu ma niksru xejn. Imma daw jekk jintaqgħu mal-virus għandhom ċans kbir li jmut. U allura aħna rridu nippreservawhom. Jien naħseb importanti li kulħadd iżomm ruħu up to date. Mhux jippanika, iżomm ruħu informat. U jaġixxi b'tali mod. Jekk tintaqgħu miegħi, assumu li jien jista' jkun għandi l-mikrobu. Mhux torti għaj. Jien jekk nintaqa' miegħek, nassumi li inti jista' jkun qed iġġor il-mikrobu. Mela noqgħod lura, illum tajjeb għamilniha bit-telefon. Xorta nistgħu nitkellmu, xorta nistgħu nagħdu l-informazzjoni xulxin. Eżatt. Frank, jekk ma jsirx dan il-lockdown, sewwa jew jipprova jitrattienu, x'taħseb li ħajkun il-xenarju probabbli għal Malta? Il-problema hi illi ovvjament, il-lockdown jiswa l-flus. Mela jien jekk qed tisma' ma jiġux iktar aeroplani, vol dire ma jiġux iktar turisti.
Jekk ma jiġux iktar turisti vol dir il-hotel sa jmorru ħażin. Vol dir il-ħaddiema li qed jaħdmu mal-hotel sa jbatu. Vol dir ma jkollniex turisti biex jixtru l-affarijiet. Mela min qed ibih mill-ħwienet, il-gift shops u hekk sa jbatu. Mela il-restaurants u l-coffee shops sa jbatu. Kulħadd sa jbati, kulħadd. Imma mhux jien biss, jew inti biss, il-pajjiż kollu jrid ibati. Imma x'jiswa li ma tbatix u tmut bil-marda? X'jiswa? Id-dinja kollha qiegħda ssofri da. Kieku tajt pereżempju. Per-rispett kollu, Frank, dan huwa naħseb jiena li ħaġa li suppost kull minnu uman u għandu moħħ, ma rridx ngħid moħħ ta' piżella, imma moħħ għandu moħħ, suppost jifhem li jekk jiġri hekk, ħajjiġri għal benefiċċju tal-Maltin u l-Awċin kollha u tan-nies kollha li qed joqogħdu hawn Malta. Mhux b'kapriġġ da, u jekk ħajsir forsi għal ġimagħtejn biex nikkontenjawha. Jiena naħseb Jiena naħseb kif qed naqra l-affarijiet jiena illi dil-ġimgħa jkollu bil-fors ngħidlek illum x'inhu naħseb sa nhar il-ħadd jgħid li hawn lockdown. Għal 15 il-ġurnata, mhux għal dejjem, 15 il-ġurnata. U mbagħad naraw kif hemm. Eżatt. Frank, is-sitwazzjoni fl-Italja hija kera ħafna u anki fi Spanja qed nisimgħu. Hemm ċans li dawk in-numri u dawk l-imwiet li qed naraw hemmhekk nibdew narawhom Malta? Ara, jiena ma rrid nallarma l-ħadd. Però ma rrid il-ħadd jirrilaxja. Dawn l-aħħar 4 ijiem tidher il-sistema li qed napplikaw bħalissa, jiġifieri disciplina li n-nies qed jibżgħu u mhux qed joħorġu, mhux qed jintaqgħu. Jekk tmur inti fit-toroq bħalissa, jekk jiena it-toroq vojta ħdejna, vojta, tara karozza waħda l-ewwel. Jiġifieri mir-riżultati li qed naraw f'dawn l-aħħar 4 ijiem jidher illi qiegħda taħdem. Jiġifieri ma baqax tiskala. Meta ngħid tiskala, persuna waħda tista' tagħtiha l-infezzjoni lil 3 min-nies. Dawk it-3 jagħtuha lil 9, dawk id-9 jagħtuha l-27, dawk is-27 jagħtuha l-81, dawk l-81 jagħtuha 243 kull 4 ijiem. Jidher illi qed inrażnuha, vol diri mela isibu pazjent li għandu u jisibu l-kontekst jew u jikkontrollawhom kwarantina, isolation. U allura dak ma jistgħux jagħtu għatli ta' wara u tieqaf hemm. U jidher qed karozza nieżla u qed jirnexxinna nafsu l-brejkijiet, qed nagħmlu engine brake bis-saħħa. Jekk jirnexxinna, allura jkollna nies infettati. Imma mhux ħafna, forsi jmutu ftit. Jekk aħna nirrilaxxaw jiġrilna bħall-Italja. Mhux wieħed imut, mhux 2, mhux 10, mhux 20, imutu mijiet. Immutulna mijiet bħall-Italja. Dina qed araw il-lejla television u araw x'ismu. Hemm issa tellieqa min imut l-iktar imutux Spanjoli u imutux Taljani. Jiġifieri daw kemm l-Italja u kemm Spanja għaddew liċ-Ċina. Għaddew liċ-Ċina. Il-marda bdiet iċ-Ċina. Iċ-Ċina wieħed minn kull 5 bniedmin fid-dinja huwa Ċiniż. 1.3, 1.4 billion qegħdin. Għax qasja fuq eżatt. L-Italja ħafna inqas. L-Italja miljuni. Spanja miljuni, ħafna inqas. Jett kellhom iktar mejtin milli kellhom iċ-Ċiniżi. Jiġifieri aħna rrid noqogħdu attenti. L-Italja kellhom problema. Imma bħal tagħna, number 1, għandhom ħafna anzjani. Number 2, aħna għandna l-overcrowding. Qegħdin viċin wis ta' xulxin. Għaw wis nies. Malta 1,500 nies per kilometer. Per square kilometer. Għaw wis nies Malta. Kien hawn wisq barranin ġejjin minn barra. Jiġifieri qed jirnexxielna nikkontrollaw. Jekk nibqgħu sejrin hekk jien għandi fiduċja. Jekk nirrilaxxaw ftit tiġribina. U tiġribina l-ebda sptar ma se jkun biżejjed. Laqsa ventilators m'għandna biżejjed. Il-ventilator huwa dik il-magna li jagħmlu tubu tan-nifs, pipe tan-nifs u tibqa' tippumpjalek l-arja. Illa li x'din marda li iktar li tattakka l-pulmun in-naħa t'isfel. Issa rrid ngħidilkom xi affarijiet żgħar. Pereżempju,
L-ewwel sintomu li jkollhom iż-żgħar niż-żgħar inqas minn 30-35. Mhux li jqogħdu jgħazzu jew jisollu, taf x'inhu l-ewwel sintomu? Le, jibdew itomu l-ikel stramp. Okay. Qed jgħol biċċa laħam, mhix tajba, ma mhux tajba, mhix tajba dika friska dika b'sajjard. Qed jgħol spaghetti mhux tajjeb. Xhom l-ikel mhux ma jħajrux. Qed idejqu r-raħta l-ikel. Waħda mis-sinjali għaliex jaħsbu din. Il-mikrobu fiż-żgħar jibqa' fil-ħalq u fl-imnieħer, ma jinżilx fil-pulmun, fis-sider. Allura jibblokkjalu in-nervitura li għandna fuq ħalqna, the roof of the mouth, fuq is-saqaf ta' ħalqna. U dika teffettwalu allura kif qiegħed ithom l-affarijiet, kif qed ixhom l-affarijiet. Qed tifhem. Allura meta jkollok xi ħadd hekk, naturalment inti tgħidlhom għaliex dal-perjodu għalkemm huwa m'għandux ċeħta ras, m'għandux denja, m'għandux xejn. Jista' jittransmettiha. Melek għalfejn qed ngħidha di. Melek inti għandek ġuvni d-dar, tfajla d-dar, whatever. U tibda tgħidha l-affarijiet, tgħidilha mela ibni, binti, mela oqgħod daqsxejn il-bot minn l-oħrajn. Oqgħod isolation tellgħu l ikel fil-kamra toħroġ tinżel dejna. U tagħmel 4 tim u tara xi jiġri. Jekk imbagħad is-sintomi għaddula allura tieqaf. Jekk is-sintomi jiżdiedu, jabad għad-deni, eccetera, u mbagħad titlob biex jagħmlu la test. Issa, ħafna minn nies ikollhom kuntatt jew kienu sifru jew intaw ma' xi ħadd li kien barra minn Malta. Imissa qed insibu nies li ma nafux il-kuntatt x'kien. X'ti tfisser dik? Dik tfisser li qed inxerduha bejnietna. Mela jiena ma sifirx. Ma sifirx. Imma tqajt ma' xi Malti li ma kienx sifer. Voldriju ġabara minn xi ħadd minn x'imkien, mela kien f'uffiċċju pereżempju ġabara minn hemm, u battalili. Qed nibdew naraw daw in-numri. Allura iktar u iktar importanti illi noqogħdu l-bot minn xulxin. Issa mbagħad kellha jrid kif jiġi s-sajf, nistgħu narġgħu inkomplu ħajja normali tagħna. Frank, ta' kuljum għandna lil Dr. Charmaine Gawci li qed tina l-updates u minn hawn insellmilha x'qed tagħmel tidher li qed tagħmel xogħol siwi ħafna u tidher ħafna għajjiena wkoll naħseb bix-xogħol li qed tagħmel, bix-xogħol li jkollha. Jiena din il-marda jekk tara l-virus kif inhu magħmul għandu 4 fazzjonijiet. Jgħidulu Corona, SARS, 2 għax variation, hemm oħra li ma semmewiex biex ma jbeżżawx in-nies. Jgħidula HIV, all right, li hija tal-AIDS. Taf x'inhu dal-virus issa nkomplikom. Dan il-virus huwa 4 biċċiet differenti. Isu għandek isu attus, ċita, tigra u ljum. Għaliex qed ngħidha di? Il-attus x'inhu? Il-attus friendly, jiġi jitmelles miegħek, waħok miegħek. Mela inti ma tibżax minnu. Aħna ma nibżawx minnu għax il-pazjent mhux marid. Il-pesta kien ikun marid qed imut. U għandu id-babar f'ġismu tibża minnu ma tmux missu. Mentri di m'għandux sintomi u jagħtik il-marda attus. ċita, għaliex ċita? Għax fast. Iċ-ċita hija l-iktar annimal fast li hawn fid-dinja. Mela allura tidħol ġofija u minn ġofija taqbeż għal ġofik, malaj. Għaliex għat-tigra? Għax hija marda feroċi pat-tigra. It-tigra feroċi, lest li tmut biex tirbaħ. U għaliex għat-tiljun? Għax il-jun għandu saħħa u persistenza. L-jun ma jċedi għat għalhekk jgħidu l-re tal-ġungla, għax ma jċedi għat. Ġifieri aħna qed niġġieldu kontra dal-virus li għandu daw l-4 proprjetajiet li aħna rridu niġġieldu fuqhom u ma nibżawx minnhom. Aħna għandna l-moħħ. U rridu l-moħħ tagħna kontra l-power ta' dal-virus. U back business ta' nirpulu billi nżaw moħħna. Frank, il-mistoqsija tiegħi kien ħadd tkun di rigward l-updates li qed nirċievu kuljum. Taħseb li qed ningħataw l-istampa kollha ċara jew forsi jaħbu xi affarijiet? Ara, biex jiena ma noqgħod. Issa l-ewwel issa għandna 1, 2, 3 laboratories u se jkun hawn ir-raba' wieħed f'Għawdex. Nibda biex ngħid jiena li jiena ftit diżappuntat, jiena rrid ngħid il-positives u n-negatives. Għawdex għandu vantaġġ li huwa gżira double insulation jgħidula, double insularity.
Gżira ġo gżira, ġifieri inti ma tistax tiġbar Aeroplan u tmur Għawdex. Stewwa l-ewwel tiġi Malta. Mela jiena lil daw kont il-double insularity, konna jiseda xejn, wasal Ingliż mill-Italja, jew wasal Malti. Ngħid lil lew tistax tmur Għawdex sieb. Il-kwarantina tagħmilha. U ma kontx inħalli l-marda tidħol hemm, mela tiġi għandna awċi wieħed. Ma dak l-awċi li għandna, il-ġimgħa ta' qabel kellu meeting ma' ħafna nies. Allora li aħna ma nagħmlux testijiet, kellhom meeting in-nadur ma' ħafna nies. Allora aħna kif nistgħu nikkontrollawha? Jekk ma nagħmlux testijiet, jekk jien ma nagħmilx testijiet, jien kif nista' nikkontrolla? Is-soħra għandu jkollna isolation jew quarantine Għawdex. Għax inkella jekk aħna nsibu n-nies Għawdex. Inti għaz nsibu 4 jew 2 jew 1. X'sa nagħmel se nerġa' nġibu Malta u nerġa' nissogra ninfetta l-vapur eċetera? No, isolation għandha tibqa' hemmhekk issa. Jew quarantine. Jiġifieri kellna vantaġġ u ma użajniex dak il-vantaġġ. Mela dik number 1. Issa, di Charmaine, obviously, Professor Charmaine, skużawni għattila Charmaine, ma jiena jkun magħha Charmaine se ngħidilha. Di għandha job diffiċli, ħadd qatt ma kellu job bħal da. All right? U di tirrapporta l-affarijiet li huma koroħ, antipatiċi, eċetera. U għandha ħafna pressure, għax taf l-inqas żball imutu n-nies. Jiġifieri di ma kien hawn l-ebda tabib, irrid jerfa' dik ir-responsabilità kollha. U di tittara kif ħadd tippreżenta jiena forsi m'iniex tajjeb biex naqbad u ngħidilkom isba' illum kien hemm 8. Għada kien hemm 17, pitada kien hemm 13. Jien ngħidilkom straight, għax dak il-karattru tiegħi. Imma di titqgħod attenta kif se tgħidha, eċetera. Jiena mbagħad nħares li żewġ affarijiet. In-numru mhux importanti. Sorry, skużani Frank, ġifieri inti qed taħseb li qed ikun hemm forsi news li qed tkun forsi motija b'ċertu mod iktar sottili biex ma tallarmax lil poplu Malti? Naħseb ara, hemm ħafna factors. Number 1, jiena kont l-ewwel wieħed li kritikajt lid-Dipartiment tas-Saħħa illi għaliex bħal ħafna pajjiżi they underestimated. L-ewwel statement li ħarġu kien dan huwa virus, iċ-ċans li jiġi Malta huwa remot ħafna. Dak kien żball kbir. Voldri jien sa nilab logħba futbol u ngħidhom m'għandhom dawna batuti nirbħulhom. Mentri mu veru xejn, li dan mhux se jiġi Malta, da jiġi bl-Aeroplan. F'ġurnata jkun Malta. Jiġifieri dik kienet underestimate. Never underestimate an enemy. Dejjem ara x'saħħandu. Dak kien jiena fl-opinjoni tiegħi dak kien żball, imma dak is-sadda. It-tieni żball li kien illi aħna mill-bidunet ma minnix dak li għajdulu pre-containment. X'inhu pre-containment? Pre-containment voldiri ma tistax taqbad u tiġi Malta, mela jiena nibgħat in-nies tiegħi, kolli nurse u xi ħadd ieħor magħha u jkunu fl-airport lounges. Mela inti ġej mill-Ingilterra, mela daw in-nurse tiegħi tkun fl-airport lounge. Tkun fl-airport lounge. U tiċċekkjak, tgħidlek inti fejn kont, tgħidilha kont China ma sax tiġi. Qabel ma titla fl-Aeroplan, dak jgħidulu pre-containment, ma tiġix Malta, I'm sorry, ma tiġix Malta. U jekk inti tkun Malti allura bil-forsi ħallik tiġi, ngħidlek mela minn l-Aeroplan, kwarantina, dirett, kwarantina. All right? Kwarantina. Edek il-bot minn nies l-oħrajn fl-Aeroplan, u kif tiġi Malta, kwarantina, ma tmurx id-dar, tmur kwarantin. Ikolli post x'imkien dejn l-airport u tmur hemmhekk. Di ma minniex. Mela l-pre-containment aħna tlifnija. Mela isna tlifna l-ewwel parti. Issa mbagħad għall-containment. Il-containment huwa diffiċli. Il-containment jiġifieri jien għandi n-numri ta' nies li għandi 10, 100, whatever. U dawn kien tikkontrollhom kollha. Jiena ma nemminx. Self-isolation. Għaliex 20% minnhom inqabdu. Mela 20% żgur. U forsi kien hemm 20% oħra li ma qabduhomx. Jiena naf 3 familji barranin, tajti kollha xi trid nagħmel mhux torti għaj. Barranin, qed joqogħdu ġo appartamenti. Jistennew il-pulizija jiġi. Il-pulizija jmur jiċċekkja, ċemplilhom il-bib, u jda jitawlulhom il-gallanija dak ikun ħabi jgħidu għawdi. Kif jitilqu l-pulizija daw joħorġu taslima u jimmorru tinje. Mhux hekk. Tifhem, jiġifieri daw draw is-sistema li l-pulizija vera jiġi u l-pulizija sfortunatament għandi kun imur dejjem l-istess ħin.
Mela jiġi f'ħeddax jgħidu issa morru niklu barra. Qed tifhem, ma jistax ikun. Ma jien nemmen illi jekk insa tagħmilhom kwarantina jew isolation id-dar, self-quarantine, irridu jilbsu brazzoletta, bir-rispett kollu. Electronic tagging. Illum jagħmlu anke għal-ħabsin. Jiġifieri jiena ħabsi, mela jiena għandi ċans li għandi l-marda jew kont carrier, jew kelli contact, jew għandi l-marda positive. Inti tkun taf tħares lejn il-computer u tajt Frankfurt li fejjad, jgħad San Pawl, imma jgħad l-istess post għad-dar għaddu d-dar. Di l-lum tanti accurate, ma qasem għal-fejt bat il-polizija, mela inti kollok brazzoletta. U jiena meta jgħaddi li wara 15 days, 17 days, il-brazzoletta jaslu għanti l-om l-ura. Tifhem, jiġifieri di faċilment aħna nistgħu nikkontrollawha. Irridu nonfqu flus, ovvja x'jiena l-brazzoletti mhumiex cheap. Imma inti trid tikkontrolla, dina mhux kwistjoni ta' flus issa. L-brazzoletti mbagħad jistgħu jintużaw għal affarijiet oħrajn later on għal ħabsin jekk ikunu on parole, tgħidlu mel inti l-qorti ħatħallik toħroġ on parole tilbes il-brazzoletta. Dawn huma barra minn Malta huma komunissimi u qed jorsu bil-flus xi chips saru irħas. Jiġifieri jiena naħseb illi nistgħu nagħmlu iktar affarijiet. Qiegħda tagħti stampa, naħseb raġonevoli. Ma tridx tbeżza n-nies wisq u ma tridx tgħidilhom isma' mela meta kellna tribis jumejn ilu, ma tridx tgħidilhom isma' tlieta baxxa tistgħu tirrilaksjaw. Ma tistax tirrilaksja, jiġifieri jekk illum ħajoħroġ baxx u llum għandi fiduċja li se joħroġ baxx jiena. Tirrilaksjawx, iktar irridu nirsistu, iktar irridu naqsu. Iva, Frank, imma però jekk aħna ħan nirsistu u mbagħad hemm ħafna barranin li bqgħu jagħmlu li jridu barra għal xejn. Nibatilhom il-pulizija ħanajdlek. L-Italja għamluha jekk tikser kwarantina, ħabs. Mhix fajn, ħabs, jista' jitfaq il-ħabs. Jiġi l-pulizija, jiġbru fil-karozza jitfaq il-ħabs. Jgħidlek għandek 14 days. Għandu l-power. Ir-Russja għandhom iktar, Frank, għata għandna ħafna construction sites li huma għadhom qed jaħdmu bil-barrani ħafna minnhom barranin u 90%, 95% tal-construction workers huma barranin. U dawn ħafna minnhom qed jaħdmu f'kundizzjonijiet li bħalissa huma daqsxejn diffiċli iktar minn normal. Sewwa minħabba il-pandemija. Dina ma nistgħux aħna naslu f'punt li jgħidulhom ismani irridu nifqu għal ċertu żmien biex ma nkunu għax dawn jistgħu ikollhom jaqsmu għal ħadd ieħor. Ikunu għajjenin għax l-immunità tagħhom tkun baxxa ħafna għax dak huwa xogħol it's a fatiguous job, it's a very stressful job. Sewwa? Allura l-immunità tagħhom tkun baxxa ħafna u jkunu immjun biex susceptible biex jieħduh il-virus. Allora nistgħu bħala gvern kieku inti kom Prim Ministru, ngħidu hekk, kieku inti kom Prim Ministru, kif kont taġixxi? Kieku jiena waqqaft kullum kien 15-il ġurnata. Lockdown xi ġifieri. Jiġifieri ngħidlek f'nofs il-lejla ikun hawn lockdown. Jien naħseb li se jagħmilha nhar il-ħadd. Lockdown tfisser jekk jiena l-belt qiegħed għand ommi l-belt. Jien ma nistax niġi d-dar tiegħi għax daqqa nofs il-lejl. Ikolli norqod għandha u nibqa' norqod għandha l-15-il ġurnata. Dak li jfisser lockdown. Kulħadd jieqaf fejn hu. Allura inti tittara żej jiġi nofs il-lejl, mela jien irid nkun id-dar biex kulħadd ikun id-dar. Dik taħdem issa. Li għattinti tal-barranin. Iva, il-construction workers daw jiklu fl-imkien għax inti di tittara, jiena mhux qed naħdem fuq dil-ġebel hawn u inti qed taħdem fuq it-travunna l-oħra. Meta jkollna il-coffee break, nifqu fid-disa, nifqu neħdu biċċa ħobs flimkien, neħdu kafe flimkien, nixorbu Coca-Cola flimkien, whatever. Jiġifieri di m'hemmx social distancing u da mhuwiex essenzjali bħalissa m'hawnx beħ ta' proprjetà ngħiduha. Allura m'hawnx ġen biex inlestih il-flat, l-appartament, m'għandix tal-ġen. Jiġifieri di il-construction. Iva, qed naqalaw daqqa kbira tal-ekonomija, imma ma nistgħux aħna naqalaw daqqa kbira tal-ekonomija u daqqa oħra tal-Mart, u meta tqabbilhom il-Mart l-ewwel, is-saħħa l-ewwel. Jiena billi kolli €1,000,000
fil-but u mmut ma niswa xejn għax jimmejjed. Jiġifieri di jirdu jifhmuha. U anki jista' jkollok €1,000,000 fil-but u tgħaddiha lil 50,000 ruħ. Dak li jkollok minħabba l-greediness tiegħek. Rid ngħid xi ħaġa oħra li naħseb importanti. In-nies hawn Malta għandna numru kbir ta' nies li jirċevew il-chemotherapy. Dik oħra, iva. Min irċeva l-chemotherapy dil-aħħar sena mhux jekk kellek kimo 5 snin ilu dak issa differenti. Imma min irċieva chemotherapy dil-aħħar sena ikun iktar vulnerabbli, iktar suscettibbli għax l-immune system tiegħu tkun daqsxejn dgħajfa. Allura intkom tridu anke jekk inti għadek żgħir, tridu toqgħodu l-bogħod min-nies. Għandna ftit ġimgħat, għandna xahar ġimgħat oħra jien fil-kalkoli tiegħi. Hawn Malta ilha bdiet 2.5 weeks. Jiena nikkalkola 12 weeks saddum, mbagħad tibda tonqos. Imma l-ħar daw it-12 weeks li għaddejjin minnhom. So intkom isna rridu nżommukom fit-tajjar kważi biex ngħid. So importanti minħal chemotherapy. Issa, min għandu xi kondizzjoni, pressjoni, diabetes, dalla fejn, todu ċerti li qed tikkontrollawhom sew għax dal-Mart huma kollha negatives għalikom. Jiġifieri jekk għandek zokkor inti mhux tħalli jitla 13, 15, no. Trid iżommu single figure, 7, 8, hekk trid iżommu. Għaliex qed ngħidha di? Għax pereżempju xemplik li waħda li ħadet il-marda qiegħda bħalissa isolation u għalt li għalt li daqshekk insomma. Għattina għalt li qed nikol xejn. Bl-istress tal-marda stess, mhux il-marda. Inti tant tibda tinkwieta ma tajt sammu, tajt sejġri. Issa ftit nies li jekk ikunu żgħar u ma jkollhomx kondizzjonijiet sa jmutu. Imma hemm min sa jmut. Allura aħna rridu li din-marda ma tinxterex, speċjalment f'min għandu jgħidu la comorbidity. Jiġifieri jkolli zokkor u jkolli waħedhom mhumiex se joqtluni, zokkor waħdu mhux se joqtlok tikkontrolla il-pressjoni waħedha mhux se toqtlok jekk l-asba waħedha mhux se. Imma jekk jiġi dal-virus fuqha u mbagħad ħawwadlek il-borma u l-ġisem ma jkunx jista' jibqa' jiġġieled. Frank, ħasaqsik di, skużani għax impuderopetik, pero importanti nisaqsijilek. Bħalissa il-situazzjoni fl-isptar Mater Dei. Sewa, qed jilqgħu ġifieri il-każi kollha li huma affettati bil-coronavirus? Ara, jiena ma naqbilx magħha illi infected cases jgħodu Mater Dei. Ma naqbilx. Tgħid li m'hemmx infectious disease unit IDU jgħiduna issa. Infectious Diseases Unit hemm sala, hemm tnejn, waħda fuq xulxin. Imma dawk huma infectious diseases, pereżempju bħat-TB, illi tfiq għandna treatment tagħha, id-dum imma tfiq. U dikklarjaw jiġifieri tkun inti active, jiġifieri fil-bżieq ikollok it-TB. Però għandna treatment tagħha u nistgħu nikkontrollak, dik number 1. Number 2, it-tobba in-nurses tagħna u l-care workers li huma dak li ngħidulhom frontliners. Dawk għandna vaccine, mela aħna nkunu tajnihom vaccine. U dawna protetti 80% mhux 100%, imma 80% ikunu protetti. Mela inti għandek marda li tista' tfiq. U min qed jieħu siebek aħna kapaċi niddefenduh. Mentri fil-coronavirus għandek marda li tista' toqtlok. Bit-TB, bit-treatment ma tmutx. Imma bil-coronavirus m'għandix treatment, allura tista' tmut.